Eluf attendew biħġarhom għal pellegrinaġġ tal-Madonna tal-Grazzja, waħda mill-festi li timmarka l-eluq tal-festi fl-istaġun tas-sajf. Minkejja riskju ta' maltemp li Settembru jġib miegħu għall-festa tal-Madonna tal-Grazzja temp mhux tal-li permetta, iżda fakkarna fit-temp tipiku sajfi ftit tal-ġimgħat qabel jintemm l-istaġun tas-sajf. Ir-rotta tal-muturi bdiet mill-Kulleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija tal-Mosta u għaddiet minn numru ta' lokalitajiet fosthom Birkirkara, San Ġiljan, il-Ħamrun, Ħażebbuġ u ntemmet f'Ħażabbar. Mill-banda l-oħra r-rotta tar-roti bdiet minn Rabat, waqgħet għaddejja minn Ħattart, Birkirkara, Ħamrun, Raħal Ġdid u finalment intemmet f'Ħażabbar. Mal-wasla tal-muturi u roti quddiem il-Knisja ta' Ħażabbar, l-Arċiprit tar-Raħal Dun Rodrik Camilleri ringrazzja lil dawk kollha li attendew għall-festa tal-Madonna tal-Grazzja u skont it-tradizzjoni ġiet imbierka l-folla preżenti wara tarba ta' ringrazzjament lill-Madonna tal-Grazzja li hija wkoll il-protettriċi tas-sewwieqa tal-muturi. Dun Rodrik Camilleri għalinna xi tfisser din il-festa żabbarin u għala sar appuntament kull sena għall-poplu Malti. Dan il-pellegrinaġġ isir kull sena fil-lokalità tagħna, il-pellegrinaġġ tal-muturi u tar-roti, fejn kull min ħasem dal-għodu għamel l-għażla li jagħżel lil Marija. U għażilna lil Marija u mxejna wara xbija tagħha biex aħna nħallu lil Marija twassalna għand bina Ġesu. One News kellem maħut miċ-ċiklisti u sewwieqa tal-muturi li bitbisima fuq fommhom irnexxilhom jagħmlu din l-isfida li dawrithom madwar diversi lokalitajiet f'Malta. Ili nattendi żmien minn dokon tifel bir-roti, issa li 10 snin naħseb il-mutur niġi. Xi ħaġa sabiħa li niltaqa' ma' neputijiet tiegħi nagħmluha nippruvaha nagħmluha kull sena u xi ħaġa sabiħa. Nirtolbu l-Madonna biex tgħinna u tħarisna u tberikna sena wara l-oħra. Dejjem minħobb ħafna l-festa u l-pellegrinaġġ hija parti mill-festa. Ma jgħidx ħafna u ħassejtni orrejt. Nagħmilha żgur.